L-eks kamp tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stqar kif ma jagħmelx sens li wieħed jitkellem dwar riabilitazzjoni jekk il-persuna ma tkun għamlet xejn ħażin. Dan reazzjoni għad dikjarazzjoni li għamil il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek li stqar li biex persuna t fil-Partit Nazjonalista tritt l-ewel tkun riabilitata. Meta mistoqsi barra l-Parlament, Idrin Delija stqar kif biex partit politiku jilqan nislura feħdanu mandiġ tkun kwistjoni ta' riabilitazzjoni kif għal Bernard Grek. Għazħi rehabilitat n li xaħt u kuretti r fuq xaħt li kun għame li tkun b ġenerali, il-partiti il-għawħħdanom li ktar friġċatanis possibli. Mux kwestjoni ta' r-riabilitazzjoni, Fl-isfond li Delija emmen fil-partit ma jirriċi ħallih għall-elezzjoni ġenerali, Delija għall li Bernard Grek et juża r-rehabilitazzjoni sabiex jatti u jbenġil deċiżjonijiet politiċi li ser kollu jieħu dwar li l-min seri joħroġ juħroċ fisem il-Partit Nazjonalista. L-istatut tal-Partit Nazjonalista fuħla rajn jipreved struttura ta' kif sir il-prezentazzjoni, l-analizi, eccetera, tal-kandidati u jekk jissodisfa e dawk daw, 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 il, il regolamenti, sa ma jkunx hemm deċiżjoni politika, ma narax li m'hemmx il-proċess li sta jsir. Id-dikjarazzjoni ta' Bernard Grek li biex tidħol lura fil-Partit Nazzjonalista trid tkun riabilitat ħawdet ukoll id-Deputat Nazzjonalista Rajin Kallus li meta mistoqsi dwar ripetutament pa' jirrepeti li l-kap kien ċar Dan kem kien evidenti li lan asuma kien jaff minn Bernard Grek għet jistenna li l-ex-membrim weġġajn mil-partijt għandhom jirrija bil-lita u ruħom għabel jitħlu l-ura. Għabel li jirrija bil-lita u għabel jitħlu l-ura. fil-partijt nazjonista? li naħseb il-kap il birax kien ċar. Għamil stedina li l-nista rida tajba li jishtu u jara. Jirrija bil Li ismani. Il-kap il-bira li stedina kienet ċara, kull min għandu interess li jara dan il-pajis aħjar mill-li ju, naħseb għamħafna. Kien li, għandix fuq dil-bicċa ta' riabilitazzjoni. Dikija. Dikija ċċara, xnaħseb ma' ta' Il-Times u koll il-rapportat bi prominenza dikjarazzjoni ta' Bernard Grek u għallet kif Grek huwa għallest jiftaħ il-bibin tal-partid bis għal persuni li jumma riabilitati. Artiklu li kompla s- il-saram ta' Bernard Grek fil waqt li jawwar fil-ferita ta' dawk li diġa u ma Sorsi ribsew ta' tmexxija nazzjonalista għal Mowa News kif dan l-artiklu ġi publikat wara pressjoni kbira li saret mill-establishment nazzjonalista li qed jiddettaw lil kap tant li Bernard Grek kellu jagħmel tiegħu id-dikjarazzjoni tar-riabilitazzjoni. Tana lix il-fazzjoni ta' Simon Busuttil għam li ċara li ma jistaxi t-fattort għal dak li ġara qabel fuq minkin imexxi il-partit nazjonalista.